10 smart meters mbagħbsa fissru sentejn ħabs għal raġel ta' 55 sena miż-Żejtun. Dan riżultat ta' sentenza li tal-maġistrati Farrugia u li fiha mila ċara li għall-Qorti l-korruzzjoni mhix aċċettabbli. Carmel Vella akkwista 10 meters mbagħbsa u waħħalhom f'numru ta' residenzi. Dan huwa t-tieni eks ħaddiem tal-Enemalta li ntbagħat il-ħabs sa minn meta l-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi żvela dan l-iskandlu. Paul Pantalleresco kien weħel sentejn ħabs wara li ammetta li kien involut fit-tbabbis ta' 250 smart meter. Fis-sentenza tiegħu il-maġistrati Farrugia għamilha ċara li għalih in-numru ta' meters huwa irrelevanti. Qal li dan huwa sekondarju fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni u li hemm bżonn jitwassal messaġġ. Saħaq li l-prattika tal-korruzzjoni minn impjegat pubbliku timmina u tkisser il-fiduċja li ċ-ċittadin suppost ikollu fl-amministrazzjoni pubblika. Minn barra l-ħabs il-qorti tat interdizzjoni ġenerali u multa ta' 3,000 euro. Dan wara li kien ikkalkulat kemm gwadanja b'dak li għamel.